Robert Abela mill-ġdid impona dak li jritu minn flok ħaħsieb li jaċċetta r-rieda tal-elettorat. Iktenna l-editorjal ta' The Malta Independent fejn taħarsa li dak li ġara fl-10 distret elettorali bil-Partit Laburista bil-kunsens tal-Prim Ministru Robert Abela jażel Randolph De Battista l-siġġu fil-Kamra tad Deputati minn dan id-distret. L-editorjal ifakkar li De Battista ma kontestax l-aħħar elezzjoni ma marġ iħabbat il-bibien kif għamlu kandidati oħra, ma nafaqx ċentezmu biex jorganizza avvenimenti bħalma għamlu kandidati oħra, ma printjax fuljetti u bat kalendari fid-djar bħalma għamlu kandidati oħra, iżda xorta waħda inata siġġu fil-Parlament. L-Independent tajt li Robert Abela ħat tifsira ta' co-option għal livell ġdid, livell deskritt mill-istess gazzetta bħala imbarazzanti u attakk fuq id-demokrazija. Il-Prim Ministru u miegħu il-Partit Laburista reġgħu tefaw il-proċess demokratiku barra t-tieqa dan ġara fl-aħħar leġislatura u reġa' ġara fl-ewwel ftit jiem tat-terminu l-ġdid. L-editorjal qal li dak li qed jagħmel Abela huwa biss li jrid u mhux dak li jrid il-poplu. L-Independent tfakkar illi Abela kien ċar fl-intenzjonijiet tiegħu ma rridx li jiġi elett Evarist Bartolo għaliex Bartolo kellu l-aħjar ċans li għamel dan kieku saret elezzjoni każwali fl-10 distret. Bħalissa l-Partit Laburista mandu l-ħadd il-min jirrappreżentah fuq l-10 distret, iżda Robert Abela ma jimpurtax minn dan. Bl-editorjal jappella biex il-votanti jżommu dak li għamel il-Prim Ministru Abela f'moħħhom għal 5 snin li ġejjin.